Is-Sibt tal-24 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 8, versi minn 4 sa 15. F'dak iż-żmien inġemet kotra kbira ta' nies li kienu ġejjin lejh minn kull belt, u Ġesu qalilhom din il-parabola. Wieħed bidwi ħareġ jisra s-serrija li kellu. Huwa u jisra xi serrijat waqgħulu mal-mogħdija u ntrifsu, u l-għasafar tal-ajru naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fuq il-blat u nibtu u nixfu għax tira ma kellhomx. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Oħrajn waqgħu f'art tajba u nibtu u għamlu l-frott, kull waħda 100. Kif qal dan, refa' leħnu u qal: min għandu widnejh biex jisma' ħajjisma'. Id-dixxipli tiegħu staqsew x'kienet dik il-parabola u hu qalilhom: lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna ta' Alla, iżda lill-bqija bil-parabboli biex iħarsu u ma jarawx, u jisimgħu u ma jifhmux. Il-parabola mela hija din: iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla. Dawk ta' matul il-mogħdija huma dawk li jisimgħu, imbagħad jiġi x-xitan u jaħtfilhom il-kelma minn qalbhom li ma jmorrux jemmnu u jsalvaw. Dawk ta' fuq il-blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma jilqawha bil-ferħ, iżda billi ma jkollhomx xeruq jemmnu għal ftit ta' żmien u meta jiġi fuqhom it-tiġrib jitilqu. Dawk li jaqgħu qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu, iżda aktar il-qudiem l-inkwied żejjed u l-għana u l-pjaċiri tal-ħajja joħonquhom u frott tagħhom ma jsirx. Imma dawk li jaqgħu f'art tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jgħossuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm tisma' b'attenzjoni il-kelma ta' Alla? Alla hu dejjem lest biex ikellem lil kull wieħed u waħda minna u biex ifhemna din l-istess kelma tiegħu. Il-parabola ta' Ġesu hi twissija għal dawk li jisimgħu u jxandru l-kelma tiegħu. X'jagħmilna indifferenti u traskurati għal kelma ta' Alla? L-inkwiet żejjed għal bosta affarijiet. Dan jista' jiddistrattana minn dak li hu tassew importanti u li jiswa. Li nħallu l-moħħ u l-qalb tagħna jiġu kkunsmati b'affarijiet materjali. Hawn faċilment nittaqlu u anki nedew b'affarijiet li mhumiex it-teżor etern li hu Alla nnifsu. Il-kelma ta' Alla tqabbad l-eruq fil-qalb tagħna meta aħna ikonna qalb li lesta li tirċevija, qalb doċli li lesta tisma' dak li Alla għandu xi jgħid. Il-ħsad huwa żgur. Fil-waqt li xi żerriegħa ser taqa' fil-mogħdija jew fejn hemm ftit ħamrija u qatt ma tikber,
anki wkoll fejn hemm ix-xewk li mbagħad jifgaħħa, madankollu il-ħsad jasal ukoll. Is-serrija li taqa' fart tajba fil-qalb li hi lesta tagħti widen ser taħsad ħafna frott. Inti lest titgħallem dwar il-verità ta' Alla u ħerqan biex tagħmel minnha ħafna frott ta' għemejjel tajba u tħalli xi ħaġa żommok milli tinfetaħ kompletament għal din il-kelma bil-ferħ u bl-ubbidjenza li tiġi mill-fidi. Mulej, enni nasses u nħares il-kelma tiegħek li jien tħawwilt fil-qalb tiegħi, ħalli l-ebda dubju jew tentazzjoni ma jżommuni milli nemmen fik u nobdik. Għatini li nagħmel il-frott b'abbundanza fis-servizz tiegħek u tħalli qatt li jiena nibża milli nitkellem fuqek mal-oħrajn u naqsam magħhom l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu tiegħek. Amen.